10 xhur oħra il-Kardinal Lorenzo Baldisseri jirtira minn Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isqfijiet. Postu f'din il-kariga ser jimtela mill-Isqof ta' Għawdex Mario Grech. Bitħejja għalhekk il-Papa Franġisku ħatru biex b'effett immedjat ikun il-Prosegretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isqfijiet. Fl-istess ħin li l-Vatikan xandar l-aħbar, l-Isqof Grech informa lil kappillani u l-eqreb kollaboraturi tiegħu fil-Kurja ta' Għawdex fejn stqar li n-nomina ġiet bħal sajjetta fil-brazzi li ħażditu. Kont daqsxejn indeċejs quddiem il-proposta li għamel li il-Papa, però quddiem Pietru jiena ma nistax ngħid le, ma nistax nirrifjuta. Hija kwistjoni ta' ubbidjenza lejn il-Papa. It-tieni hija proposta interessanti ħafna għaliex għandha dimensjoni qawwija pastorali, mifruxa mad-dinja kollha. It-tmexxija tas-Segretarjat tas-Sinodu tal-Isqfijiet hija kunsidrata bħala kariga importanti fl-istrutturi tal-Knisja. Bisqof Grech li għandu 62 sena ser jieħu post kardinal li ser jalaq 80 u li ilu Segretarju Ġenerali tas-Sinodu mill-2013. Monsignor Grech kien ilu jmexxi d-Djoċesi ta' Għawdex kważi 14-il sena f'esperjenza li qal enitu ikun qrib in-nies. Jien għandi fiduċja li il-bagalja tal-esperjenzi illi għamilt hawn fiċ-ċokon sejrin jistimulawni ħalli nkun nista' ngħix il-Knisja fi bħra iktar wisgħin. Sakemm jinħatar isqof ġdid għal Għawdex, proċess li jista' jieħu ġimgħat bl-involviment tan-Nunzjatura Apostolika għal Malta, Monsignur Mario Grech inħatar Amministratur Apostoliku għad-Djoċesi ta' Għawdex. L-ewwel impenn fruma għall-Isqof Grech jibda minn nhar il-Ħadd li ġej billi l-Papa Franġisku ħatru membru tal-Assembleja Speċjali tas-Sinodu tal-Isqfijiet li ser titratta kwistjonijiet li jolqtu ir-Reġjun tal-Amazonja. Is-Sinodu tal-Isqfijiet twaqqaf mill-Papa Pawlu VI fl-1965. Il-Papa Franġisku ġedded din l-istruttura sena ilu. L-Arċisqof Charles J. Scicluna u l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi ferħu lill-Isqof Grech irringrazzjawh għall-ħidma li wettaq u għeduh it-talb tagħhom.